Bonġu, l-odwa tajba, nirgrazzjakom tal-li attendejtu għal din il-konferenza tal-aħbarijiet rigward il-każ li kanna il-biraħ fil-għaxija fl-imqabba l-ewwel nett nibda nintroduċi il-persuni għandi ħdejja fadilnaħa l-assistent kummissarju Stephen Mallija li huwa responsabbli bil-reġjun li taħtu wkoll l-lokalità tal-imqabba fejn seħ il-każ. Funa l-oħra għandi l-assistent kummissarju Sandro Gatt li huwa il-kap tal-iskwadra tar-reati maġġuri u ħdejh is-Superintendent Ramon Kassar ukoll mill-iskwadra tar-reati maġġuri. Mela il-bieraħ għal-ħabta tal-11:15 ta' filgħaxija daħlet telefonata fil-control room tal-Pulizija illi fil-bypass tal-imqabba kien hemm xi persuni feruti. Ir-riżulta li waqt li pulizija li kienu xogħol waqt l-attività tal-Festival tal-Lob tan-Nar resqet lejhom vettura tal-għamla Renault Megane li bdiet paqba il-ħorn u minna ħareġ mill-vettura x-xufier u beda jgħajjat illi sparawlu. Fuq post intalbet l-assistenza tat timijiet mediċi kemm dawk illi insertaw fl-istess triq minħabba il-Festival tal-Lob tan-Nar kif ukoll tobba u ambulanza mill-emerġenza tal-Isptar Mater Dei. Mill-ewwel investigazzjonijiet li saru, ir-riżulta illi fil-vettura kien hemm ix-xufier żagħżugħ ta' 17-il sena, residenti l-imqabba li ġie identifikat bħala Vince Gaffarena u passiġġier raġel ta' 27 sena ukoll residenti l-imqabba li ġie identifikat bħala Xavier Gaffarena. Ir-riżulta li dawn il-żewġ persuni huma kuġini ta' xulxin. Waqt li iż-żagħżugħ ta' 17-il sena ittieħed l-Isptar Mater Dei b'ambulanza, ir-raġel ta' 27 sena kien iċċertifikat mejjed fuq il-post. Il-vittma, il-raġel ta' 27 sena instab ptir f'rasu waqt illi iż-żagħżugħ ta' 17-il sena li ittieħed Mater Dei intlaqat ptir fuq ix-xelluk ta' sidru u ieħor f'wiċċu. Matul il-lejl iż-żagħżugħ ġie operat u bħalissa jinsab f'qagħda stabbli. Minn aktar investigazzjonijiet illi għamlu il-Pulizija kemm min-naħa tal-iskwadra tar-reati maġġuri flimkien ma' tad-distret jidher li l-każ oriġina fiż-żona magħrufa bħala Taħħal Millieri bejn triq iż-Żurrieq u triq l-Imqabba. Hemmhekk instabu wkoll xi skrataġġ. L-isparatura tidher illi saret f'dawk l-akwati bil-feruti u mbagħad isuqu lejn l-imqabba fejn kif edna fil-bidu waqfqu fit-triq il-konvoj ta' Santa Marija. Minn aktar investigazzjonijiet li saru dawk preliminari fuq il-post ġew identifikati żewġ suspettati u kienu għal-ħabta tas-satejn ta' filgħodu illi l-Pulizija tad-Dipartiment tar-Reati Maġġuri flimkien mar-Rapid Intervention Unit, l-Special Intervention Unit, kif ukoll tad-Distret li madwar ftit inqas minn 3 sigħat wara iċċirkondaw xi residenzi fil-qasam tad-djar ta' Ħalkirkop u hemmhekk ġew arrestati żagħżugħ ta' 19-il sena u ieħor ta' 18-il sena illi huma il-prime suspects. Aparti dawn iż-żewġ prime suspects, il-Pulizija qiegħda wkoll iżżomm żewġ persuni oħra, raġel ta' 17-il sena u mara ta' 21 sena illi qegħdin jgħinu fl-investigazzjonijiet tal-Pulizija. L-investigazzjonijiet qegħdin jitmexxew kif għedna kemm mill-iskwadra tal-omiċidji fi ħdan il-Dipartiment tar-Reati Maġġuri flimkien ma' tad-Distret. Il-Maġistrat tal-Qassa Dr. Viktor Għaxa qed imexxi inkjesta. U hawnhekk nixtieq insemmi li l-arrest ta' dawn il-żewġ persuni wara inqas minn 3 sigħat minn mindu seħħ ir-reat sar grazzi għall-isforz kollettiv ta' diversi sezzjonijiet tal-Korp tal-Pulizija illi f'dak il-ftit ħin illi kien hemm bejn ir-reat u l-arresti irnexxielhom illi b'dil-ħidma koordinata jaslu għall-arrest ta' mill-inqas żewġ suspettati, il-prime suspects u żewġ persuni oħra. Nixtieq ukoll hawnhekk nirringrazzja lill-servizzi mediċi kollha kemm tal-emerġenza ta' Mater Dei li baqgħu l-ħin kollu magħna fuq il-post sa kmieni dalgħodu, sa sbieħ dalgħodu, kif ukoll il-membri tas-Soċjetà tas-Salib l-Aħmar illi kienu tal-ewwel illi taw l-ewwel assistenza medika lill-vittmi fuq il-post fejn il-karozza waqfet fi triq il-konvoj ta' Santa Marija. Dak huwa dettalji li kellna sa issa sa kmieni dalgħodu l-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin nieħu wkoll xi domandi dwar dan il-każ. Mela nibda. Do you have any idea what the motive was at this stage or any explanation? Il-motiv għadha trid tiġi stabilita
Il-pulizija jistennew li l-persuna li tinsab rikoverata fl-Isptar Mater Dei jkun f'pożizzjoni li l-pulizija mbagħad tkun tista' tkellmu u jkun stabilit il-mottiv seta ġara l-bieraħ filgħaxija. Ikunx magħrufa. Ejja, ma magħrufa. Huma li huma magħrufin mal-pulizija ġew investigati mhux l-ewwel darba dwar investigazzjonijiet passati, ovvjament dawna se jkunu qegħdin il-pulizija minn naħa tal-investigaturi se jkunu qegħdin jaraw il-passat tagħhom biex imbagħad anke jaslu għal mottiv tas-seta ġara l-bieraħ filgħaxija. Huma varji ġed. Huma rejati varji li varjaw. Adrian? Bħalissa doka qegħdin jiġu investigati, ovvjament nitkellmu fuq dal-każ partikolari u mbagħad jaslu għal jiġu investigati ovvjament każijiet passati qatt kif għedna kienu mill-ewwel investigazzjonijiet tal-pulizija sforz kollettiv bejn diversi taqsimiet illi tru l-intelligence setgħu jaslu għal żewġ persuni li ġew arrestati kif għedna f'Hall Kirkhope illi huma il-prime suspects tal dan il-każ. S'issa mill-ewwel indikazzjonijiet ma jidhirx illi hemm mutur involut madankollu xejn ma ikun esklus u allura bħalissa fuq il-post għadhom għaddejn l-investigazzjoni imma kif qed s'issa ma jirriżultax illi kien hemm mutur involut f'dan il-każ. Mela, il-vittmi il-persuna li tinsab l-Isptar Mater Dei Vince Gaffarena, 17 sena, u il-vittma, il-persuna li mietet fit-triq il-konvoj ta' Santa Marija għandu 27 sena huwa Xavier Gaffarena. Il-persuni prime suspects huma żagħżugħ ta' 19, 19-year-old u ieħor ta' 18, 18-year-old. Mela, nerġa' nirrepeti, bħalma qedna qed iktar qabel il-karozza kienet qed tinstaq mill-żagħżugħ ta' 17-il sena. Palissa għadu qed ikun rikoverat fl-isptar u għadu mhuwiex pożizzjoni li jitkellem, għadu avolja l-kondizzjoni hija kondizzjoni waħda stabbli madankollu malli jkun f'pożizzjoni li jiġi mitkellem l-investigaturi se jkunu qegħdin ikellmuh mill-aktar fis. Li nista' nikkonfermu ma l-etajiet daka bħala investigazzjoni jekk jiġux minn xulxin daka l-investigaturi għadhom għaddejjin titqis li l-każ seħħ daqs 12 sija ilu. Dawk li għadin jiġu miżmum għandhom 17 u 21 sena, raġel ta' 17 sena u mara ta' 21 sena. U kif edna il-pulizija waslu għall-arrest ta' żewġ prime suspects fuq intelligence li diversi taqsimiet tal-korp il-bieraħ bil-lejl ħadmu flimkien u setgħu jaslu għal dawn iż-żewġ prime suspects u li ġew arrestati ftit inqas minn 3 sigħat wara l-każ. F'dan l-istadju ma nistgħux nagħtu daw id-dettalji klifem l-etajiet tagħhom mbagħad jekk ikun hemm biżżejjed provi kontrihom li jitresqu l-qorti mbagħad minn hemmhekk joħorġu mbagħad l-ismijiet tagħhom.
is-suspettati jekk hux ma kif qed jispjegari l-Superintendent, iva l-suspettati huma wkoll fl-istess ċirku ta' reati, fis-sens huma magħrufa mal-pulizija wkoll u għaldaqstant huma jiġu mitkellma wkoll dwar il-passat tagħhom ukoll. L-arma li ntużat. Il-skap xi ħaġa, one, two, l-isparatura per se, ġifieri sejjer l-affarijiet inħabbel fil-karozza jew barra, ġifieri sibtu xi ħaġa fil-karozza per se, jinaf jew mist soft Mela, l-investigazzjonijiet malli l-karozza waqfet fi triq il-konvoj ta' Santa Maria, żewġ persuni kienu fil-vettura. Kemm ix-xufier li ttieħed l-isptar u kemm il-persuna li tilfet ħajjeta tnejn kienu fil-vettura malli l-karozza waqfet fi triq il-konvoj ta' Santa Maria fl-imqabba. Ovvjament, minn hemmhekk ġiet preservata x-xena u l-pulizija dak il-ħin bdew jaraw ċertu rotot li jagħtu għal dawk l-akwati, titqis li in-naħa mill-imqabba l-barra kienet magħluqa minħabba li kien hemm il-festival tal-lob tan-nar, allura l-pulizija xorta waħda permezz ta' diversi taqsimiet kif għedna sforz kollettiv ta' diversi taqsimiet tal-korp illi raw ċertu xenarji, ċertu toroq illi jagħtu għal bypass ta' Santa Maria u hemmhekk għal bypass tal-imqabba u fil-fatt f'din l-akwati ta' ħal Millieri bejn triq iż-Żurri u triq l-imqabba il-pulizija sabu ċertu traċċi evidenza li seta kienu marbuta mal-każ fosthom ukoll kif għedna xi skrataġġ li ġew elevati minn din it-trejqa li tagħti bejn triq l-imqabba u triq iż-Żurri allura li huwa fil-viċinanzi ta' fejn il-karozza waqfet biż-żewġ vittmi ġo fiha. Għadhom għaddejn, l-investigazzjonijiet għadhom għaddejn, ġabru xi numru ta' skrataġġ, madankollu komplew dalodu ma tluħ ix-xemx tqis li fl-akwati fejn jidher li l-każ kellu l-oriġini tiegħu huwa m'hemmx dwal, allura komplew l-investigazzjonijiet biex jaraw x'iktar evidenza hemm fuq il-post. Għandek numru ta' shots fired li huma li nistgħu nikkonfermu huma 3 feriti li għandhom iż-żewġ vittmi, l-investigazzjonijiet bħalissa hemm tal-forensik fuq il-post fejn qed isiru tfittxijiet f'din it-trejqa u fl-akwati biex f'każ li jinstabu forsi iktar skrataġġ li jistgħu jagħtu indikazzjoni kemm il-tir ġew sparati. F'dan l-istadju imma kemm ġew sparati tiri għadu kmieni li huwa żgur mill-inqas 3 tiri li għandhom il-vittmi. F'dan l-istadju ma ikun esklus xejn l-ewwel indikazzjonijiet jidhru ma kif għedna ftit tal-ħinilu illi il-karozza kienet qed tinstaq miż-żagħżugħ ta' 17-il sena, iżda kif għedna wkoll xejn ma hu esklus f'dan l-istadju illi iktar il-qudiem jekk ikun hemm iktar żviluppi żgur se nkunu qegħdin naġġornawkom bl-aħħar żviluppi dwar dan il-każ. Palissa l-iskrataġġ li nstabu ġew elevati min-naħa tal-esperti tal-qorti u qegħdin isiru l-analiżi bħalissa fuqhom f'dan il-moment sabiex ikun stabilit x'tip ta' arma tan-nar setet intużat f'dan ir-reat. Grazzi ħafna u mill-ġdid nirringrazzjakom tal-li ġejtu u kif anke qal il-Kummissarju il-ġimgħa l-oħra illi bħala korp se nkunu miftuħin illi fejn jkun hemm daw ir-reati u każijiet oħrajn se nkunu qegħdin nibagħtu għalikom u ninformawkom kemm konferenzi tal-aħbarijiet kemm anke fi stqarrijiet aġġornati dwar dal-każ u każijiet oħra. Grazzi.